L-eks kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turizmu Paul Buġejja rimarka kemm il-kuntratt li sar mal-kumpanija globali fis-settur tal-avjazzjoni VistaJet kien wieħed li minnu pajjiżna kattar il-ġid fis-settur turistiku. Waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Kontijiet Pubbliċi, is-Sur Buġejja kien qed iwieġeb għall-mistoqsijiet tad-deputati fejn spjega kif dan il-kuntratt fuq medda ta' 3 snin ta' promozzjoni qawwija lil Malta. Ta' tara r-returns li jagħmlu huma ta' l-exposure li tat Malta. Tista' tikkonferma li kien hemm diversi ġurnali, diversi media li ppubblikaw l-artikli tagħhom u hemm referenzi diversi għal Malta. Is-Sur Buġejja fisser kif kien hemm bosta referenzi pożittivi dwar pajjiżna anke minn media internazzjonali bħal Forbes. Kif rajna f'dan il-kuntratt minn ben għall-momentum sas-sena 18 kien hemm ħafna referenzi għal u exposure għal Malta. Is-Sur Buġejja ddikjara wkoll ma sar xejn bil-moħbi. Aħna minn għatana ma rajna xejn li stajna naħbu jew għandna għalfejn jew fuq kollox dak qed ikun ippubblikati, jiġifieri l-advertising ma kienx xi ħaġa li kienet bil-moħbi u kellna anke kienu issemew fil-gazzetti, jiġifieri fil kien hemm iktar minn referenza waħda fil-gazzetti dak iż-żmien illi kienet isir dal-kuntratt. Intant waqt il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Kontijiet Pubbliċi, l-Oppożizzjoni permezz tad-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt allegat li l-kumpanija Malta Marketing hija kumpanija maħmuġa. Din twaqfet fl-2004 tużat biex tirreklama għal Malta fuq medda ta' snin. Jiġifieri meta kienet tintuża il-kumpanija biex bejtu l-ajlob MTV kienet din maħmuġa, dak li qed tgħid, jiġifieri meta fl-2007, meta fl-2007, meta fl-2007, issa qed tgħid. Jiġifieri il-gvern li kont parti jien kien jagħmel din maħmuġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.